Merħba għal podcast Nifhmu l-AI. Miġjub lilkom grazzi għal Senerf. Għal taħriġ iffukat fuq in-negozju tiegħek biex intu l-ħaddiema tiegħek tifhmu l-AI aħjar. Immaġina ftit. Qegħdin fl-aħħar ġimgħa tal-elezzjoni f'Malta. U tasallek voice note fuq WhatsApp. Leħen li dan tafu sew, politiku, Malti u magħruf. U dan jgħidlek tmux tivvota s-sibt, jew għati l-wan lit-tali, jew lit-talija. U dan huwa l-istess leħen, l-istess ton, l-istess kliem. Imma ikun fals. Issa, f'Jannar tal-2024 fl-Istati Uniti ġewwa New Hampshire, eluf ta' votanti rċevew telefonata bħal din, b'vuċi ġġenerata bl-AI tal-President dak iż-żmien Joe Biden. U dan jgħidilhom biex ma jivvotawx. Dak il-każ kien wassal għal multi kbar u akkużi serji. Imma għalina l-Maltin, kieku jiġri xi ħaġa hekk, ninnutawha? Merħba għal podcast Nifhmu l-AI, fejn nispjegaw l-intelligenza artifiċjali b'mod li jagħmel sens, speċjalment għalina għal Maltin u Malta. Illum suġġett li huwa żgur fuq fom kulħadd bħalissa, l-elezzjoni ġenerali, u b'mod aktar speċifiku l-elezzjonijiet u l-AI. Tista' l-AI tinfluwenza l-elezzjonijiet f'Malta? Se naqsmu diskussjoni f'żewġ partijiet. Fl-ewwel parti naraw kif l-AI diġà qed tintuża fl-elezzjonijiet madwar id-dinja. Imbagħad naraw x'ifisser dan għal Malta, b'eżempji reali u lokali. Għax il-verità hija waħda, l-AI diġà hija parti minn ċertu elezzjonijiet. Il-mistoqsija hi kemm din tista' toħloq influwenza fuq l-outcome. Nibdew b'xi ħaġa sempliċi. Mela, l-AI fl-elezzjonijiet mhix dwar magni li jgħoddu l-voti, hija dwar 3 affarijiet prinċipali. L-ewwel waħda li toħloq kontenut. It-tieni li titkellem mal-votanti u t-tielet li tanalizza l-imġiba u s-sentiment ġenerali tal-poplu f'dak iż-żmien. F'April tal-2023, ftit sigħat biss wara li Joe Biden ħabbar li se jerġa' jikkontesta, il-Partit Repubblikan ħareġ b'video kompletament iġġenerat bl-AI. U dan wera futur oppressiv u tal-biża'. Issa, il-film il-klip kien indikat li huwa ġenerat bl-AI imma kellu test żgħir ħafna bil-kemm taraħ. Illum kampanji elettorali jużaw l-AI biex jikdbu posts fuq il-medja soċjali, joħolqu videos u preżentazzjonijiet, jittraduċu messaġġi instantanjament. Imma jista' jkunu ħafna iktar iffukati. Ħanitkellmu ftit fuq il-microtargeting. Mela, bil-microtargeting, il-kampanji elettorali ma jibgħatux l-istess messaġġ lil kulħadd. Għax persuna taf tkun trissaħħa aktar il-pensjoni tagħha, waqt li ħadd ieħor jaf ikollu iktar għal qalbu l-ambjent, jew kif ħadd issolva il-problema tat-traffiku. Allura, kampanji li jħadnu l-AI jibgħatu messaġġi differenti lil nies differenti, skont min int. U din l-idea mhix ġdida, fil-fatt lura fl-2016, waqt l-elezzjonijiet tal-Istati Uniti u l-kampanja tal-Brexit fil-fatt, kumpanija jisimha Cambridge Analytica użat data ta' miljuni ta' nies biex timmira votanti b'reklami politiċi personalizzati. Imma llum l-AI ħadet dan għal livell ieħor. Is-sistemi moderni tal-AI jistgħu jaqdu tipi differenti ta' data. X'tafas like fuq Facebook, x'tfittex online, x'tara online u anke x'tixtri. U minn dan kollu jibnu profil dettaljat tiegħek bħala votant. Mhux biss l-età jew fejn toqgħod, imma il-personalità tiegħek, il-preokkupazzjonijiet tiegħek, il-biżgħat tiegħek. Imbagħad l-AI tistaqsi pjuttost mistoqsija waħda preċiża,
liema messaġġ għandu l-ikbar ċans li jinfluwenza lil din il-persuna biex jivvota mod jew ieħor. Mbagħad toħloq dak il-messaġġ awtomatikament. Fil-fatt ir-riċerkaturi li dan huwa effettiv ħafna, speċjalment fil-elezzjonijiet fejn persentaġġ żgħir biss tal-votanti għadhom indeċiżi. Għax dawk il-ftit spiss jiddeċidu ir-riżultat finali. Allura, flok jippruvaw jikkonvinċu lil kulħadd, il-kampanji tal-lum jiffukaw fuq eżatt dak li jistgħu li jdawru ir-riżultat. U hawn fejn l-AI tkun qed tagħmel differenza kbira, għax din tista' tanalizza l-midja soċjali f'ħin reali biex tara x'qed iħossu n-nies. Tista' tittestja mijiet ta' verżjonijiet ta' messaġġi minnu fih. Mbagħad tadatta l-istrateġija politika tagħha kważi live waqt il-kampanja nnifisha. Issa, aħseb ftit f'Malta. F'pajjiż fejn l-elezzjoni tista' tiddependi fuq marġini relattivament żgħar. U fejn il-komunitajiet huma marbuta sew bejniethom. Allura hawnhekk il-microtargeting issir b'saħħitha ħafna. Għax li tinfluwenza ftit eluf ta' votanti jista' jbiddel kollox. Hawnhekk fejn il-messaġġ isir aktar dirett. Fil-Korea t'isfel fl-2022, kandidat ħaloq verżjoni bl-AI tiegħu innifsu li jwieġeb il-mistoqsijiet. Fil-Ġappun mbagħad fl-2024, kandidat wieġeb aktar minn 8600 mistoqsija bl-AI. Xi ħaġa li speċjalment waqt kampanja elettorali intensiva kważi impossibbli tagħmilha manwalment. U hawnhekk hawn punt importanti. Studju tal-2025 ġifieri pjuttost reċenti wera li konverzazzjonijiet ma' chatbot jistgħu jbiddlu l-opinjoni tal-votanti b'diversi punti perċentwali. U dan mhux qed nitkellmu reklami u mhux billboards, konversazzjonijiet. Starriċ tradizzjonali jista' jsib dan it-tbassir pjuttost diffiċli, speċjalment meta jkun hemm dawn il-votanti indeċiżi. Allura hawnhekk fejn qed tidħol l-AI. Fl-2024 riċerkaturi jużaw l-AI biex janalizzaw sentimenti fuq social media. Ukoll xejriet fl-aħbarijiet, ukoll l-istorja kollha tal-votazzjoni f'dak il-pajjiż. U nixxielhom ibassru riżultati f'diversi reġjuni. Issa, f'pajjiż żgħir bħal Malta, din it-tip ta' analiżi tista' tintuża fejn il-polls jafu jkunu dgħajfa. Issa, sissa jidher kollox utli, kampanji aktar maġla, komunikazzjoni aħjar. Imma issa hija nitkellmu ftit fuq il-parti li għandha tinkwetana xi ftit. Hawnhekk li AI tista' ssir problema. Mhux fit-teorija, fil-verità. Ejja naraw ftit każi madwar id-dinja. Mela, Slovakkja fl-2023. Ftit jiem qabel l-elezzjoni ħareġ recording fals. Leħen ta' politiku jitkellem fuq frodi elettorali. Ma kienx veru xejn. Imma dan ir-recording inxteret malajr. U n-nies ma kellhomx ċans jivverifikaw. U kif tafu fil-politika, il-timing huwa importanti ħafna. Ejja naraw fil-Pakistan fl-2024. Imran Khan li kien Prim Ministru dan kien il-ħabs. Imma xorta der videos. Propagandisti. Għaliex? Għaliex intużat li AI biex inħolqu diskorsi bil-kidba tiegħu. Fl-istess ħin ħareġ audio fals tiegħu jgħid lill-votanti biex ma jmorrux jivvutaw. Verità fuq naħa u kidba fuq naħa l-oħra fl-istess ħin. Issa, hemm kunċett ukoll li jgħidulu il-liar's dividend. Mela hawnhekk tinħoloq problema. Meta kulħadd jaf li l-AI tista' toħloq kollox, u videos u audio. Mela politiku jista' jċad kollox, anke recordings li jkunu veritieri. Fil-fatt esperti jgħidu
ma tridx tipprova li kitba hija vera, biżżejjed li tagħmel lin-nies jiddubitaw kollox. Mela, riċerkaturi li chatbots jistgħu jbidlu l-opinjoni sa 10% jew aktar. Issa, immaġina dan fuq skala kbira. Eluf ta' konverzazzjonijiet personalizzati għal kull individu. Issa, ejja niġu lura l-Malta. Malta mhix immuni, fil-fatt f'ċerti aspetti aħna aktar vulnerabbli. Inħarsu lejn l-ambjent diġitali f'Malta. Fl-2019 fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, Malta kellha 10 darbiet aktar reklami politiċi per capita bil-Ġermanja. U aktar minn 116,000 euro intefqu fuq Facebook Ads waħedhom. Dan mhux xi ammont żgħir. U dan fil-fatt jidher ċar li huwa ambjent politiku diġitali attiv ħafna. Issa, f'Malta il-politika tinfirex ħafna permezz ta' diversi media. Għandek WhatsApp groups tal-familja, chats fil-komunità, messaġġi privati. U hawnhekk tinħoloq il-problema. Voice note falsa. Screenshot fals. Aħbarijiet folots. U dawn jinfirxu privatament. Barra minn kull kontroll. Issa, Malta għandha madwar 500,000 ruħ. M'għandek bżonn miljuni, ftit eluf fil-gruppi tajbin. U dan ikun biżżejjed biex dawwar elezzjoni. Fil-fatt riċerkaturi li fl-elettorat żgħir l-impatt ta' dawn il-gruppi jista' jkun sproporzjonat. Issa, għall-inqas ngħaddu għal ftit aħbarijiet tajba. Malta kif tafu hija parti mill-Unjoni Ewropea. Jiġifieri suġġetta għal direttivi tagħha. Fosthom ukoll l-EU AI Act. Li din titlob li kontenut li jkun iġġenerat bl-AI jiġi indikat bħala iġġenerat. Hija soġġetta wkoll għad-Digital Services Act fejn titlob portals, inklużi portals ta' informazzjoni biex jikkontrollaw id-diżinformazzjoni. Imma forsi l-infurzar idum biex ilaħħaq ma' dawn il-perikli. Issa, ejja ngħidu kif inhi. Mhux kollox negattiv. L-AI tista' tgħin partiti żgħar bħal kif għandna Malta wkoll biex joħloqu kontenut b'mod irħas. Jitkellmu direttament u jilħqu iktar nies. Jikkompetu mal-partiti l-kbar. Allura l-AI għal dawn il-partiti hija wkoll opportunità. Issa, ejja niġbru kollox flimkien. Il-punti ewlenin li ddiskutejna llum. Mela, l-AI diġà qed tbiddel l-elezzjonijiet globalment. Tista' tinfluwenza permezz ta' kontenut, konversazzjonijiet u anke data. U Malta minħabba d-daqs u s-social media tagħha hija sensittiva ħafna. Jiġifieri il-mistoqsija m'għadix li AI se taffettwa l-elezzjoni ġewwa Malta? Taf u tista'. Il-mistoqsija vera hi ser inkunu nistgħu narfu x'inhu veru u x'mhux? Jekk dan l-episodju ġielek taħseb xi ftit, naqsmu ma' xi ħadd li sejjer jivvoti jew tivvota. Għax illum li tifhem l-AI u kif tista' tinfluwenza ħajjitna hija parti milli tkun ċittadin informat. Ningrazzjakom talli għażiltu terġgħu tkunu miegħi għal dan l-episodju speċjali ta' Nifhmu l-AI u narakom fl-episodju li miss.